nixien tal-ħajja s-snin. Fik is-seta, fik il-ħnina, jintfaw wara ta' kull ġnien. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti l-għodwa tajba lilkom il-koll. Illum il-15 ta' Lulju il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' San Bonaventura Isqof u dottur tal-Knisja. Ħanisimgħu ftit fuq il-ħajja tiegħu. San Bonaventura twira tal-ħabta tas-sena 1221 f'Banjo Reġġjo, l-Italja. Daħal fl-ordni tal-Franġiskani Minuri, studja l-filosofija u t-teoloġija f'Pariġi u fl-imkien ma' San Tumas ta' Aquino għallem l-ħutu reliġjużi, għażluh Ministru Ġenerali tal-Ordni u mexxih baqa l-werf. Kiteb ħafna opri mimlijin erf u spiritwalità. Il-Papa Girgor 10 ħatru kardinal u Isqof ta' Albano u rridu jħejji xi materji biex ikunu trattati fit-tieni Konċilju Ekumeniku ta' Lyon li fih ħasem kbir. Miet f'Lyon fl-1274 qabel ma spiċċa l-Konċilju huwa magħruf bħala id-Dottur Serafiku. Nitolbu bl-interċessjoni ta' San Bonaventura għal kull min huwa involut fl-edukazzjoni, mu speċjali ħanejdu hekk l-għalliema, lecturers, letturi tal-universitajiet biex jarfu l-missjoni kbira li għandhom li jgħaddu l-verità, mod speċjali l-verità li għaddilna l-mulej u xek. Il-verità hija waħda, l-verità hija Alla nnifsu. U għalhekk nitolbu għalihom biex fil-missjoni tagħhom jarfu iwasslu ta' bilħaq il-verità, sinċerità u b'umiltà. Nitħejjew għall-Ewkaristija billi fiskiet ta' qalbna nitolbu maħfra lil mulej għal ħtijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Ġorġina Mikallef. Nitolbu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tad-daħla ta' San Bonaventura fis-sema. Nitolbu Alla li tista' kollox li nimxu l-quddiem bit-tagħlim u l-għerf tiegħu u nħabirku bla eda biex insiru nixbħuh fil-ħeġġa ta' mħabbtu b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. F'dak iż-żmien Ħeżekija mara tal-mewt u ġie għandu l-profeta Eżajja bin Amoz u qallu: dan jgħid il-mulej, aħseb għal darek għax se tmut u ma tgħix. U Ħeżekija dawwar wiċċu lejn il-ħajt u beda jitlob lill-mulej u jgħid: ftakar mulej nitolbok kif jien imxejt quddiemek b'fedeltà u qalb sħiħa u għamilt it-tajjeb f'għajnejk. U beka Ħeżekija biki kbir. Imbagħad il-kelma tal-mulej ġiet fuq Eżajja u qallu: mur u għid lil Ħeżekija, dan jgħid il-mulej Alla ta' David missierek, jiena smajt it-talb tiegħek, rajt id-dmuħ tiegħek, arani, issa se mtawwal umrok bi 15-il sena oħra u neħilsek miniet is-sultan tal-Assarija lilek u l-din il-belt u nħares lil din il-belt. U Eżajja qal: ħajjieħdu ċappatin u jorku l-ġerħa biha u jfieq. U Ħeżekija qal lil Eżajja li ma hu s-sinjal li se nitla f'dar il-mulej. Eżajja wieġeb:
U dan ikun is-sinjal mill-mulej li l-mulej jagħmel dan. Arani, jiena rreġġa lura id-dell 10 tarġiet li x-xemx diġà niżlet mat-taraġ ta' Aħaz. U x-xemx reġgħet lura 10 tarġiet mit-taraġ li kienet telet. Il-kelma tal-mulej. Mulej, int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-qerda. Mulej, int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-qerda. Jiena għedt, f'nofs ħajti kolli nitlaq għal bqija ta' snini iżommuni fi bwieb art li mwiet. Mulej, int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-qerda. Jiena għedt, minix se nara l-mulej fl-art il-ħajjin, ma nara bajnejja lil ħadd iżjed minn fost dawk li jamru fid-dinja. Int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-qerda. Tneħħiet li l-amara tiegħi u ġiet imwarba minni, bħala rix taraj. Int kebbibt il-ħajti bħal nissiġ, minnewl int tajtni. Mulej, int salvajt lil ħajti mill-ħofra tal-qerda. Mulej, qalbi tgħix għalik, aħjij lil ruħi, fejjaqni u għatini saħti. Mulej, Alleluja, Alleluja, Alleluja. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jiena narafhom u huma jimxu warajja. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. Darba waħda s-sebt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa. Issa li d-disċipli tiegħu ħadhom il-ġuħ u bdew jaqtu żbul u jikluh. Imma rawhom il-Farisej u qalulu, ara, id-disċipli tiegħek jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sebt. U qalilhom, ma qrajtux x'għamel David meta kien bil-ġuħ u dawk li kienu miegħu. Ma qrajtux kif daħal fid-dar ta' Alla u kiel il-ħobs tal-preżenza ta' quddiem il-mulej li law u lanqas dawk li kienu miegħu ma kienu jistgħu jieklu minnu imma l-qassisin biss. Jew ma qrajtux fil-liġi li nhar ta' sebt il-qassisin fit-tempju jiksru s-sebt bla ma jonqsu. Ngħidilkom li hawnhekk hawn min waqwa mit-tempju li kieku kontu tafu xi jfissru il-kelmiet ħnien għar-rejt u mhux sagrifiċċju ma kontux tikkundannaw lil min hu bla ħtija għax bin il-bniedem huwa sit is-sebt. Il-kelma tal-mulej it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Eżisut ix-xerf tas-sema fih l-Evanġelju tal-lum u kemm jgħod tal-żmienna għax eżisut ħafna, iva ħafna, sfortunatament għadhom jagħmlu l-istess żbalji li kienu jagħmlu l-Farisej ta' żmien Ġesuta meta jidealizzaw il-liġi u x'hekk. Il-liġi Alla jagħti jiena bħala għodda għalfejn. X'inhu l-iskop tagħha biex inħobbu aktar. Il-liġi dak hu l-iskop tagħha. Il-liġi titwassalna biex inħobbu iżjed. Nebda liġi ma tista' tkun f'kontradizzjoni jew kontra il-liġi l-kbira tal-imħabba għax dik il-ikbar liġi, il-liġijiet l-oħra kollha jridu jservu lilha. Issa x'kien ġara fi żmien Ġesu? Forsi smajtuha xi darba din. U x'hekk mela kien hemm il-liġi tal-Alla l huma l-10 kmandamenti, però kien hemm ukoll il-liġi ta' Mosè. Mosè kien beda jagħti xi liġijiet lil poplu biex jgħinhom jgħixu aħjar il-liġi tal-Alla ovvjament. Illud beqgħu jżidu magħhom dawn il-liġijiet matul iż-żminijiet beqgħu sejħula l-liġi ta' Mosè u fi żmien Ġesu kien hemm iktar minn 600 liġi oħra
xuħut minnhom tajbin ħafna, xuħut minnhom insomma u xuħut minnhom kienu bħalma qegħdin ngħidu f'kontradizzjoni mal-ispiritu tal-istess liġi u din kienet waħda minnhom. Pereżempju l-Lut kellhom kemm tista' timxi nhar ta' Sibt, jew ħafna dettalji bħal dawn li Ġesu kien jikklexxa mal-Fariżej ħafna minħabba fihom għax għalihom li tosserva l-liġi kienet iktar importanti mill-imħabba u x'hekk l-imħabba tal-Alla u tal-proxmu. U hekk smajna fl-Evanġelju tal-lum kemm qalilna sewwa Ġesu u x'hekk. Ngħidilkom għalilhom hekk ara li kieku kontu tafu xi jfissru l-kelmiet ħniena ir-rejt u mhux sagrifiċċju. Is-sagrifiċċju jirbaħ, iskużawni, l-ħniena tirbaħ fuq is-sagrifiċċju għax bin il-bniedem huwa sejt is-Sibt ukoll. Eżis ħuti mejn għad-dettalji tal-liġi u tat-tradizzjoni joħloq firda fil-Knisja żgur li mhux ġej minn Alla. L-għaqda fil-Knisja hija ħafna iktar importanti milli ċertu dettalji ħafna drabi sekundarja l-aħħar jew nkella tradizzjonijiet, xi drabi laqqas huma liġijiet imma tradizzjonijiet li kellna fil-passat. U għalhekk għandna bżonn nitolbu ħafna għax dan li qed jgħid Ġesu forsi jgħod tal-żminijietna forsi iktar minn qabel u x'hekk għandna bżonn nitolbu għall-għaqda fil-Knisja. Iva żisħuti m'hemmx bżonn noqogħdu nitkellmu kif naqbad ngħidu, ma nitkellmu ċar bħalma tafu hemm fil-Knisja pereżempju min jiftaħarlu Kattoliku imbagħad ħada kontra l-Papa. X'sens tagħmel eżisħuti? X'sens tagħmel? Jew inkella joħloq firda fil-Knisja. Jien għalija din weġġa ta' qalb kbira, żgur li mhix ġejja minn Alla. Żgur ma tistax tkun ġejja minn Alla. Issa jew nemmnu fl-Ispiritu tal-Alla jew ma nemmnux. Mhux hekk? Jiġri aħna rridu nemmnu li l-Papa preżenti huwa r-rigal ta' Alla l-Knisja ta' issa. Benedittu kien ir-rigal ta' Alla l-Knisja u x'hekk li jagħmel mill-2005 sal-2013. San Giovanni Pawlu II kien ir-rigal ta' Alla għall-Knisja bejn l-1978 u l-2005. Imma ta' issa huwa Franġisku. Dak tawunna l-mulej. Jekk aħna ma nibqgħux nemmnu fil-qawwa tal-Ispiritu, allura nistgħu nagħlqu l-bibien tal-knejjes tagħna u nsiru organizzazzjoni bħal kull organizzazzjoni oħra żisħuti. U għalhekk nixtieq minn qalbi llum nitlob għall-Knisja u għall-għaqda fil-Knisja għall-Papa Franġisku. Nixtieq nitlob biex aħna l-insar, aħna l-Kattoliċi nkunu ta' eżempju ta' għaqda, ta' mħabba, ta' rispett. U x'hekk lejn xulxejn u ma nħallux l-ispiriti ħżiena tal-firda, tal-pika jew affarijiet oħra bħal dawn li ma jiġirqux lin-nisrani jidħlu jagħmlu fina jew ġa qalbna eżisħuti ta'. Nitolbu l-mulej għalhekk għall-Knisja biex il-mulej iżomma dejjem fl-għaqda u fl-imħabba magħquda fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Amen. Kieġobkom inqumu bil-wieqfa. Kristu għal-ħaruf tal-Alla li salvana, it-tempju tal-laqa tagħna mal-mulej, il-leħen ta' kull talba, permezz ta' Ġesu u flimkien miegħu indur lejn Alla l-Missier u ngħidulu Missier ismana bibnek il-maħbub. Flimkien Missier ismana bibnek il-maħbub. Għall-Knisja kollha sabiex iddawwal id-dinja bl-aħbar ta' ferħ li Kristu ġie biex jaħlisna nitolbu Missier ismana bibnek il-maħbub. Għal popli li qegħdin isofru l-ġuħ u l-immigrazzjoni sabiex isibu ħniena u ġustizzja nitolbu Missier ismana bibnek il-maħbub. Għal kull minnhom nikket minħabba xi mewt fil-familja jew iħossu waħdu sabiex isib nies li jfarġuh u jħobbuh nitolbu Missier ismana bibnek il-maħbub. Għal din il-komunità sabiex tiċċelebra l-Ewkaristija fit-tifħir lill-Alla u fil-ġenerożità lejn l-oħrajn nitolbu Missier ismana bibnek il-maħbub. Nixtieq inżid talba għal ħaddiema kollha
fl-istarijiet il-professjonisti l-ħaddiema kollha. Forsi ma tantx nitolbu għalihom u x'hekk għandna bżonn nitolbu ħafna għalihom biex fil-missjoni tagħhom li ma tkunx dejjem faċli l-ewwel nett jaraw lil Ġesu fil-pazjenti li jkunu magħhom u hekk isibu wkoll min jifhimhom u min jissapportjahom fil-missjoni importanti ħafna li għandhom hekk kelli opportunità nkun il-Mater Dei il-ġimgħa nsellem minn qalbi lil ħaddiema kollha lil tobba nersi speċjalisti ekku nitlob għalihom ħaddiema ta' Mater Dei tal-isptar l-isptarijiet kollha. Nitlob ukoll għall-anzjani u l-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli u dawk kollha żisħut li bħalissa għandhom bżonn tat-talb tagħna għal xi raġuni jew oħra fiskiet noffru t-talba tagħna lil Mulej. Alla li tista' kollox ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet li qed nagħmlulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int, Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem, il-qana Mulej Alla tagħna u li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħlili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek Mulej, ħares lejn l-offerti li qiegħdna fuq l-altar tiegħek u fit-tifkira ta' San Bonaventura u xerret fuqna il-maħfra tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier għaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-farħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Bonaventura int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-għarf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int Mulej, int lajn ta' kull dusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali nitolbu għal-ruħ oħtna Ġorġina Mikallef. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Malla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Bonaventura u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex f'tiġri, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jintrit fija inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-dnubiet tagħna u tad-dinja kollha bħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Dem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem amen. Eżis ħuti ma nafx tajtux każ tal-kelmiet li kantajna fl-aħħar strofa li kantajna issa. Ġesu għenna ħalli nilqgħu lil salibek, Kristu għenna ħalli nilqgħu lil salibek, ħalli nkunu l-idejn tiegħek, il-qalb tiegħek illi jħobbu lil bnedmejn. X'sens fi Eżis ħuti u xek? Aħna li nirċievu l-Ġesu, jekk dan ir-rigal nżommu ħalina, nitilfu kollox. Jekk insiru sinjal viżibbli tal-imħabba tal-Alla fid-dinja, Alla jinqeda bija u jinqeda bejk. Ġesu f'qalbna iwassal l-imħabba tiegħu lejn l-oħrajn, allura l-Ewkaristija tkun l-isbaħ ħaġa ta' din id-dinja Eżis ħuti ta'. Ejja wara nqumu bil-wieqfa llum il-ġimgħa u nsellmulu lil Ġesu msalla il-ktieb il-kbejjer kif kien isejjaħlu San Ġorġ Preka bil-qalb ngħidu: Nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nadurawk, o Ġesu, wimberkuk. Nadurawk,
o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Inġedditna mulej bil-mister qaddisa, bl-umilta kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixbħu lil San Bonaventura billi nistqarru bil-ħerqa kull ma emmen u nimxu fuq it-tagħlim tiegħu bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu u l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Madonna ta'